Jemar Jozerafa minn Malta. Jessaw biex nifirħilkom illum il-Russia Day. Jena ili assoċjat ħafna ma' Russja, li fatti jena di 91 sena, qed nikteb il-memories tiegħi u wieħed mit-chapters jismu My Love Affair with Russia. Għaliex jiena minn mindu kont żgħir kont assoċjat b'xi mod ma' Russja li net kont inħobb il-letteratura Russa, mużika, imma mbagħad billi kbirt fi żmien il-gwerra, Russja kienet parti importanti mill-aħbarijiet tagħna. Għadni niftakar ċar ħafna Stalingrad, Von Paulos, kelli Tsiju Boffa, dak iż-żmien kien jinteressa ruħu ħafna, kellu l-mappi mal-ħajt kien jimmarka sa fejn waslu il-Ġermaniżi għaliex meta intrebħet il-battalja ta' Stalingrad aħna ħassejna illi konna wasalna għal-rebħa. Umbagħad bqajt ninteressa ruħi meta kont Ruma studjajt il-filosofija tal-istorja ta' Marx, għamilt id-dottorat fuqha, u meta ġejt lura u Malta intqajt ma' xi ħbieb, konna nitkellmu, kont assoċjat ma' ħafna cultural centers, Ingliżi, Franċiżi, Italjani, u ħassejt li kellna jkollna anki kultura Russa. Konna nintaqgħu u mbagħad ftehmna li waqfu il-Friendship Society u dan sar fil-mużew tiegħi fil-1974 kellna statwa sabiħa ta' Chekhov u hemmhekk ħadna ritratt ta' din l-assoċjazzjoni ġdida biberija bejn Malta u Russja. Wara ftit stidnuni Russja, konna organizzajna ġurnata kulturali, u bqajt wara nagħmlu exhibitions in Russja, għamilt lecture anki Moscow University, u ħafna Russi kienu jiġu hawnhekk anki fil-Deporres Hall tagħna biex jagħmlu l-exhibitions. Jiġifieri bqajna assoċjati ħafna flimkien u meta ġew biex jiftħu ċentru kulturali billi kon direttur tal-mużewijiet and kemm flaħt biex jakkwistaw biex jagħmluh kulturali. U kien hemm mexxejja bħal Dr. Zolina, bħal Irina, illi mexxew ħafna l-Istitut Kulturali, kien ikun hemm ħafna attivitajiet, kull sena niċċelebraw anki r-rebħa Russa, jiġifieri għandi assoċjazzjonijiet viċini ħafna kemm mal-ċentru, kemm mal-ambaxxata u mbagħad ma' ħafna ħbieb l-aħjar ħbieb li għandi huma Russi. Okay? Allora nixtieqilkom l-isbaħ xewqat. Ħafna ħbieb Russi u llum speċjalment irrid li nixtieqilkom ilkoll Russia Day mill-isbaħ. Ħbieb.